Il-Kummissarju għat-Tfal Pauline Micheli saħqet li l-kodiċi kriminali ta' pajjiżna jagħmilha ċara u tonda u li l-użu ta' swad biex tikkoreġi l-imġiba ta' tfal fl-iskola jew xi istituzzjoni huwa offiża kriminali. Saħqet li s-swad bħala kastik mhux mod ġustu effettiv kif tikkoreġi tfal għax dan iġelhom jobdu u jbaxxu rashom bil-biża' għax jumilhom u jagħmlilhom il-ħsara. Il-Kummissarju għat-Tfal qalet li s-swad ma jagħmel ebda ġid lit-tfal iżda jinbiss lill-adult iżomm poter fuq it-tfal. Saħqet li dan it-tip ta' kastik jagħmel ħsara mhux biss lit-tfal iżda wkoll ir-relazzjoni bejn it-tfal u l-adulti. L-erba' li għadda assisu kap ta' skola fir-Raba' Għawdex ma nstabx ħadd li kien sewwa t-tifel f'Mejju li għadda. Il-każ spiċċa l-qorti wara li żewġ ħaddiema marru jagħmlu rapport l-għassa fejn qalu li raw li l-kap tal-iskola Duncan Gawci jagħti bosta daqqiet fuq ras it-tifel li beda jikbi u prova jinżel mal-art bis-sur Mast kien ġibdu minn xaru, ħabbatlu rasu mal-ħajt u qaraslu wonqu. Madankollu ma kellux marki li juru din l-aggressjoni. Fid-deċiżjoni tagħha, il-qorti kkonkludiet li ma ntużax forza eċċessiva mill-kap tal-iskola għax it-tifel ma kellu ebda marki fuqu. Il-qorti qalet li l-edukaturi u l-ġenituri għandhom obbligu li jkorreġu l-tfal u li ma jistgħux jiġu akkużati b'rejat kriminali meta jagħmlu dan. Min-naħa tagħha, il-Kummissarju għat-Tfal qalet li miżuri korrettivi huma ġusti u effettivi biss jekk jittieħdu meta tfal jiżbaljaw jew iġibu ruħhom ħażin u meta jirrispettaw u jippromovu d-dinjità u s-sens tal-valur intrinsiku tagħhom.